Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, Baħaraġ Kejklin! Ħansaqsikom mistoqsija. Intom ġieli mortu għawdex? Jien kemm il-darba mort u tafu kif tistgħu tmorru għawdex. Tafu x'jgħidulu dak l-istruttura ġigantesk fil-baħar? Il-vapur daku. Minħabba li Malta hija magħmula minn 3 gżejjer żgħar u viċin ta' xulxin, aħna għandna l-opportunità li nivvjaġġaw bil-vapur minn waħda għall-oħra. Xi privileġġ! Il-vapuri u d-dajes huma modijiet ta' trasport effiċenti għall-gżira tagħna minħabba li aħna għandna l-port il-kbir. Dan jaqgħad lokalitajiet bħal Bormla, Kalkara u Birgu mal-lokalità tal-Belt Valletta. Araw ftit, danu. Infatti, għandna mod ta' trasport bid-dajes li bihom nistgħu nivvjaġġaw mill-Belt għal Bormla. Dan biex innaqsu l-karozzi mit-triq, mhux effiċenza din jew. F'port bħal dan jgħaddu ħafna vapuri kbar, kif ukoll dajes żgħar biex imorru minn post għal ieħor. Pereżempju, ġieli għaddejtu mix-xatt tal-Belt Valletta u rajtu vapur kbir ħafna. Dak ngħidulu cruise liner. Vapuri bħal cruise liners jidħlu ġewwa l-port il-kbir u hawnhekk jistgħu jipparkjaw għal xi ġranet sakemm it-turisti li jkun hemm fuqu jkunu jridu jmorru b'xi postijiet oħrajn f'Malta. Nunu u Zizi jinsabu fuq ir-ramel jisimgħu il-mewġ. Xi frisk u xi pjaċiraw fuq din il-bajja. Nunu jipponta subajh lejn l-ilma viċin ix-xatt. Hemmhekk hemm dajsa żgħira kolorita u hija dajsa tradizzjonali Maltija ngħidula luzzu. Dan ikun misbuħ b'ħafna kuluri jgħidu, isfar bħax-xemx, aħmar bħat-tuffieħa u blu bħas-sema. Il-luzzu qiegħed jitbandal fuq il-mewġ, il-fuq u l-isfel, il-quddiem u lura. Zizi qed tieħu gost ħares lejn l-affarijiet differenti li hemm fuq il-baħar. U ftakret li magħha għandha tromba biex tħares il-bot. Zizi tpoġġi t-tromba m'għajnejha u tħares minnu lejn l-orizzont fejn is-sema tmiss mal-baħar. Zizi tistaġeb tmiss spallet Nunu biex iħares hu wkoll. Hemmhekk m'hemmx dajsa, hemm vapur ġigantesk. Mill-bogħod jidher miexi bil-mod ħafna. Minkejja li hemm mowġ kbir il-barra, il-vapur lanqas biss jitbandal. Huwa b'saħħtu wisq. F'daqqa waħda jisimgħu ħoss qawwi jasal sa fuq il-bajja. Il-ħorn tal-vapur kbir qed isellem lill-art. Nunu u Zizi jqumu bil-wifqa u jxejru jdejhom lejn il-vapur. Baħar! Dajsa! Vapur! Kaptan! Mewġ! Kemm karozzi xbajt nistenna għandi f'importanza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u għawis ħornijiet irrid għażla mhux karozzi biss. U kemm kont inkun aħjar kieku kelli ġwien aħbar, kont intir minn posta l-ieħor mill-iskola dritt għad-dar, ekon nagħmel kieku kelli ġwien aħbar. U f'kemm
karozzi xbajt nistenna għandi bżonn vaganza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet irrid għażla mhux karozzi biss. Jiena komdu kont inkun kieku kelli xi dragun kont intir minn posta l-ieħor mill-iskola dritt tad-dar hekk kont nagħmel kieku kelli xi dragun. Karozzi xbajt nistenna għandi bżonn vaganza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet irrid għażla mhux karozzi biss. Illum Zizi marret mixja max-xatra l-isla. Ara kemm hawn sabiħ, ix-xemx tiżreġ u r-riħa ta' baħar vera qawwija llum. U kemm hawn dajjes differenti fil-port. Hawn il-laneċ, il-jottijiet kbar, u żgħar, il-laħwa. Ara din id-dajsa. Din tista' tivvjaġġa biha. Tgħid tipprova Zizi. Mela, ejja mmorru vjaġġ magħha. Kemm hu sabiħ il-baħar u kalm ukoll. Minn din id-dajsa, Zizi tista' tara l-isla u l-kalkara u l-faċċata kollha tal-Belt Valletta. Xi sbuħija. F'temp ta' kwarta, Zizi waslet il-Belt Valletta b'din id-dajsa ħelwa ħelwa. Kif hawn, ser tagħmel xi ftit qadi u tmur lura d-dar b'tal-linja. Illum skoprejna li nistgħu nivvjaġġaw fuq l-ilma wkoll. Wow! Dejjem ftakru regola waħda importanti ħafna imma. L-ilma veru huwa sabiħ, imma dejjem irridu noqogħdu attenti. Jekk qatt tmorru fuq dajsa, l-ewwel ħaġa li tridu tagħmlu hi li taraw fejn jinsabu l-ġgiget tas-salvataġġ li bl-Ingliż ngħidulhom life jackets. U importanti wkoll li dejjem nobdu l-istruzzjonijiet tal-ħaddiema ta' fuq dik id-dajsa. Jiena narakom għall-avventura li jmiss, għalissa, ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ciao.